Waqt li kienet jindirizza il-konferenza dwar it-tibdil fil-klima marufa bħala il-COP27 fl-Eġittu, il-Prim-ministru Malti Roberta Bela saħaq li jridu jieġu implementati miżuri li tassew jindirizzaw it-tibdil fil-klima. Dan isir billi t l-politika fiskali li tinċentiva l-investiment fl-ekonomija digitali u timbena politika b'saħħitha favur l-użu ta' enerġija alternattiva. Resolve climate discipline and sound fiscal and monetary policies coupled with investments in digitalization, robust energy policies, electrification and renewables will get us where we need to be. Il-Prem-Ministru ħabbaru koll li Malta se terdoppja il-kontribuzzjoni taħħa għal-Font Internazzjonali dwar il-Klima. Dr. Abela tkellem kif pajizna tal 2050 se jkollu ekonomija neutrali Fej jitħollu l tal-karbonju, il-Prim Ministru saħaq li-pajjiżna jibqa' impenjat sabiex jonora il ftejim ta' Pariġi sabiex iżieda fit-temperatura globali ma tkunx iżjed min grad u nofs. Malta hija impenjata wkoll biex tamel il-parti tagħha fil program ambizjuż tal-Unjoni Ewropea Fit 455 sabiex joqsu l emissionijiet Dr. Abela fakkar l sena li għaddit fil-COP26 li sar fi Glasgow fil iskozja kien l-inizjattiva Island for Islands li permetz taħħa pajizna sejjien stati membri zar fil-ġlida kontra it-tibdil fil-klima. Through this initiative utilizing our experience in water management, we are providing technical assistance to islands like us for enhanced resource use, greater return on investments, and more resilience to climate-induced scarcities. Il-Prem-Ministru Robert Abela għalli din is sena il-Gvern Malti iffoka fuq dialogu ma' settur privat dwar il-alba ekoloġika Dr. Abela spiegaw kolli pajizna et jati borost ta' studju għall-studenti minn dawn il-gżegjer biex jistudjaw fl-Università ta' Malta dwar temi marbuta ma' tibdil fil-klima. Il-Prem-ministru għall-Malta et tejn pajizi oħra li jatt u d-dizastri naturali, semma kif pajizna għadda assistenza medicina l pakistan pajiz li reċentament intlaqat minn qarar qawwi. Il-Prem-ministru għallu li l-alba ekologika għanda benefiċi komuni fostom aria aktar nadifa u provvista tal-ikel il prim ministru Malti temjajt li din il-qalba għanda is-sir għannis u għal-futur tan għal Let us lead our generation's revolution like our forefathers did before us. The Green Revolution will lead to great benefits. Affordable clean energy, healthier and enough food For all. Let us be ambitious. Let us be committed. Let us do this for our people. Let us deliver for our future. Thank you.